Il-Ministru Miriam Dalli ma tridx terfa' responsabbiltà politika brabta mal-eżitu tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija u minflok bis-silenzju tagħha farfrita fuq il-predeċessur tagħha responsabbli mill-Malta Enterprise, ċoe il-Ministru Silvio Xkembri. Dan kif lura fl-2019 meta il-Malta Enterprise approvat l-iżvilupp f'Kordin bħala segretarju parlamentari responsabbli mill-innovazzjoni kien hemm il-Ministru Xkembri li ironikament qed ipoġġi fil-working group illi ħatar Robert Abela biex jitjiebu l-liġijiet tal-kostruzzjoni. U fid-dawl illi assolutament ħadd ma refa responsabilità politika min-naħa tat-deputati Laburisti, il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex il-ministri responsabbli minn nuqqasijiet illi sabet l-inkjesta għandhom jiġu sfiduċjati, ċoe il-ministri Stefan Zrinzot Soppardi, Silvio Xkembri u Miriam Dalli. Il-mozzjoni ta' sfiduċja se tkun diskussa il-ħamis wara nofsinhar fil-Parlament. Brabta ma' dan, staqsejna lil Miriam Dalli jekk mhux se terfa' responsabilità politika bil-Ministru tfarfara u ma toħroġ ċonqa għal taqbilha. Bis-sempliċi skuża li fl-2017 kienet għada Europarlamentari. L-allokazzjoni tal-proġett saret fl-2019. Xat il-predeċessur tiegħek ġifieri għandu jerfa' responsabilità politika? L-allokazzjoni tal-proġett saret fl-2019 meta jiena kont għadni membru tal-Parlament Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex il-Gvern jagħmel apoloġija mal-familja ta' dan iż-żagħżugħ talli ivvota kontra l-inkjesta pubblika u illi il-Parlament jadotta r-rapport sieħ tal-bord tal-inkjesta. Naf il-waqt li qed isir pressjoni mill-Partit Nazzjonalista sabiex ir-rakkomandazzjonijiet jiġu implementati fi żmien 6 xhur u li jingħata rapport dwar il-progress kontinwu lill-Parlament kull 4 ġimgħat.